Din hija l-grada fil-kumpless tad-depot tal-Pulizija fil-Furjana fejn waraja hemm l-uffiċini tad-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali. Hemm ġew blokka partikolari li fiha hemm il-kmamar fejn il-Pulizija żomm persuni għal massimu ta' 48 siegħa sakemm tinterrogahom wara xi arrest. Dawk il-kmamar li aħna nafuhom bħala il-lock-up. Hemm numru ta' kmamar li jservu għal dan il-lan, apparti wkoll numru ta' kmamar oħra li jservu l-iskop li fihom il-Pulizija jinterrogaw lil dawn il-persuni waqt dawk 48 siegħa. Dawn il-kmamar u din il-binja fejn dawn il-kmamar jinsabu qegħdin wara l-grada fuq ġewwa nett tal-kompless. Anka fejn hemm grada ħadra li warajha mbagħad hemm aktar sigurtà biex naturalment ħadd ma jkun jista' joħroġ mill-lock-up jew jaħrab mid-depot tal-Pulizija waqt dawk 48 siegħa. Il-persuni kollha li ġew arrestati f'din l-operazzjoni iddaħlu minn din il-grada fejn hemmhekk aħna ninsabu informati li qegħdin jinżammu fil-lock-up tal-Pulizija hawn ġew wara din il-grada. Il-Pulizija għandhom iktar minn lock-up waħda, iżda ħafna minnhom jinżammu hawnhekk u aħna informati li daw kollha li ġew arrestati qegħdin jinżammu hawnhekk fejn infakru li ma jistgħux jinżammu għal aktar minn 48 siegħa. Dan ifisser li minn din l-istess grada fejn qegħdin taraw il-vetturi deħlin u ħerġin fi żmien 48 siegħa se nkunu qegħdin naraw moviment marbut anke ma' l-arresti li saru brabta mal-qtil ta' Defni Karwana Galizja biex minn hawnhekk imbagħad jitresqu l-qorti wara 48 siegħa jew inqas naturalment skont l-esiġenzi u skont kif imorru l-interrogazzjonijiet sabiex imbagħad jitresqu l-qorti taħt akkuża brabta mal-qtil tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja.